Mhuwiex l-ewwel Papa li għażel dan l-isem u proprju għalhekk li l-Professur Manuel Mifsud jesprimi l-fehma li l-akbar raġuni għaliex għandu jissejjaħ Iljun hija li t-13 ta' qablu b'dan l-isem issejħu hekk. Dan huwa kkonfermat minn diversi pubblikazzjonijiet bil-Malti dwar papijiet li għażlu dan l-isem, speċjalment kitbiet tal-Iljun 13. Dan mhux l-ewwel wieħed b'dak l-isem u dejjem issejjaħ Iljun. Iljun hija l-kelma Maltija għal Leo u l-insemmuh Leone li nibdulu l-isem pratikament ma naħsebx li huwa tajjeb fil-Malti. Il-Professur Mifsud innota tendenza fuħut li jivvintaw isem ieħor meta hemm isem bil-Malti diġà. Pereżempju ftit ilu bdejna nisimgħu Sebastian minflok Bastian. Imma jekk l-isem fil-Malti huwa Bastian u għandna l-San Bastian, għaliex għandi insiba diffiċli u nippreferi Sebastian. Naħseb li l-istess argument jott għal l-isem Iljun. Enfasizza li bl-ebda mod wieħed ma jkun qiegħed jonqos mir-rispett lill-Papa kemm il-darba jsejjaħlu bħala il-Papa Iljun għaliex dan huwa l-isem tiegħu bil-Malti.